Għaxantkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi ta'kom inissel is-sabar. Ħallu l-sabar ikollu l-milja tijaw fikom biex tkunu perfetti u sħaħ. Bla ma jkun jonqoskom xejn. Stenna ftit, mela hawnhekk qiegħed jgħid illi biex jiena nkun perfett u sħiħ jiena irrid ngħaddi minn daw is-sofferenzi. Xi drabi mhux hekk naġixxu, ma noddux kollox ferħ. Xi drabi meta kollox ikun wartu żgħar, naqbżu, praise the Lord, God bless you, u nifirħu, pero meta l-affarijiet jibdew, id-dajsa tibda titbanda l-ewwel hemm, l-affarijiet jibdew jinbidlu. Pero daw jiġu għandna biex aħna nissaħħu fil-fidi tagħna. Jiġu għandna biex lilna jipperfezzjonawna. Meta jiġu toqgħodx tibkita, ara x'qed jiġrili? Ara minn xi xi għaddej? Mulej, fiex dħalt ma jistħoqlix li jien nidħol ġa. Le, stenna ftit, il-mulej qed jippermettih biex lilek isaħħek, jipperfezzjonak, u inti tiġi perfett qudiemu. Jekk aħna ma ngħaddux minn daw, kif nistgħu niġu perfetti qudiem il-mulej? Kif nistgħu nissaħħu fil-fidi tagħna? Persekuzzjoni. Meta tiġi l-persekuzzjoni, xi dwejja, xi drabi nagħmlu. Għax jien ta' Kristu ara x'qegħdin jagħmluli. Ġesu jgħid. Intom ħatkunu persegwitati bħali għax il-qaddej mhux aqwa minn sidu. Anzi meta tiġi persegwitat, anzi meta jajruk, anzi meta xi drabi ta' parsi jkunu ħutek iqumu kontra tiegħek bil-kattiverja, ifraħ għax tkun qiegħed tissieħeb f'dak li hu ta' Kristu Ġesu. Persekuzzjoni qed tagħmlek tixbaħ il-Kristu. Tipprovax twaqqafha. Tipprovax twaqqafha x'inkella Ġesu qed tgħidlu jien aħjar minnek ta' jien ma rridx persekuzzjoni. Int għaddejt minnha ma jien ma rridx ngħaddi minnha. Ma tkunx qed tgħidlu verbalment imma bla ġierek tkun qed tagħmel fil-verità. Ħallu lis-sabar ikollu il-milja to the full. Il-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti u sħaħ, bla ma jkun jonqoskom xejn. Irridu nħarsu lejhom bħala opportunità biex nissaħħu u nimmaturaw ħalli bekk issa inkunu nistgħu ngħinu l-ħaddieħor. Soldat ma jistax imur għall-gwerra jekk qabel ma jitbażwarx bit-training. Għaliex ħajġrilu? Mhux ħajkun jiflaħ jikkombatti. Imma iħarġuh, jitrenjaw, jisaħħuh, ħalli issa ikun jista' jmur u jiddefendi l-pajjiżu. Il-mulej dak li jrid minna, għalhekk jippermetti daw l-affarijiet u meta jiġi l-mart fuqek, Alla ma jrid il-ħadd marita. Imma meta jiġi l-mart fuqek, meta jiġu l-problemi fuqek, meta tiġi l-persekuzzjoni fuqek, toqgħodx tħares leha isa ġrat lek xi ħaġa ta' barra minn hawn. Jew tgħid x'għamilt ħażin jien biex għaddej minn dan kollu. Ma jfissirx li inti għamilt xi ħaġa ħażina
Għaliex ġidan kollu fuqek, jekk il-ħajja fija both sides. Fija tajjeb, fija l-ħażin, ġili nkunu fis-seba' sema, ġili ma nkunux. Ġili nkunu ferħanin ħantiru l-għada, jekk jista' jkun tkellimniex għax taqas ħares lejk m'għandi aptit. X'jiġri? Għax dik hija l-ħajja. Imma kif ħanimxu l-qoddim fihom dawn l-affarijiet? Kif ħanissaħħu l-aħwa? Imkien fil-Bibja ma jgħidlek il-mulej daw int m'intix ħatgħaddi minnhom. Imkien, anzi jgħidlek meta jiġu ifraħ bihom. X'inhu jgħidha? Mhux jien qed ngħid. Ma ngħid xejn, dak li mhux qed tgħid il-kelma hawn. Inti li għaddej bħalissa minn burraxka, tibżax. Taqtax qalbek. Bħalissa inti qed tiġi tested. Bħalissa inti qed tiġi ttestjat għal fidi tiegħek. Ejja mmorru l-ewwel Pietru kapitlu 1. Kapitlu 1, l-ewwel Pietru. Anzi naqraw minn vers 6. Isimgħu xi. Għalhekk għandkom għax tifirħu. Imqar jekk issa ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna underline, ħafna provi. Da, ara kemm il-kelma tal-Alla verament qed jitkellem Alla, qed jgħid l-istess diskors li qed jgħid ġagbu. Tgħid l-istess kliem li qed jgħid ġagbu. Għandkom għax tifirħu. Għaliex għandek għaliex tifraħ? Bħalma d-deb li jintem jgħaddim il-prova tan-nar, hekk tgħaddim il-prova l-fidi tagħkom. Xi drabi niżbaljaw għaliex inħarsu lejn il-fidi biss fejn jidħol fejqan. Fejn jidħlu breakthroughs. Huwa tajjeb li konna l-fidi f'dawn l-affarijiet. Il-fidi tiegħi kemm ħanaqla dak li qed nitlob għalih. Imma l-fidi mhux hemmhekk biss, tal-fidi tiġi verament ittestjata meta l-mewt ħabbat mad-dar tiegħek. Hemmhekk tiġi ttestjata l-fidi. Bħalma d-depp li jintem jgħaddi min-nar biex joħroġ il-valur tiegħu. That's right. Biex jippurifika ruħu jgħaddi min-nar. In-nar huwa xi ħaġa li jweġġa. U naħseb m'hemm xejn jweġġa aktar min-nar. Xi drabi dak li ngħaddu jkun tqil ħafna u naħsbu li ma nifilħux għalih. Meta jgħaddi min-nar joħroġ il-valur tiegħu. Mhux qabel. Qabel ma jgħaddi min-nar id-depp laqqas tarfu li hu depp għax ikun qisu faħma sewda. Għal min ma jafx. Imma meta jgħaddi min-nar hemm joħroġ il-valur tiegħu, l-istess il-Kristjan. Meta jgħaddi min-nar hemmhekk verament inħares lejk u ngħid dik il-mara tal-mulej. Dak ir-raġel tal-mulej. Għax għadda min-nar u l-fidi tiegħu flok tbaxxitu għaliet. Kollha kemm aħna niġu ttestjati bin-nar, xi drabi naħarbulu n-nar. Kif inħossuh. Imma il-mulej jgħidlek ibqa' hemm għax irid noħroġ il-valur minnek. Il-mulej jgħidlek ibqa' hemm għax irid intellek livell ieħor il fuq. Ibqa' hemm għax irid nużak biex inti tgħin il-ħadd ieħor. U għan noqogħdu kultant nikbu. Biex ixaddej. Mhux waħdek, brother, serraħ moħħok. Mhux waħdek ġili għaddejt minna jena wkoll.
All right? Ġili għaddejt minna jena u kol. Bħalma d-deb li jintem jaddim il-prova tan-nar, ek taddim il-prova l-vidi ta'kom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jistħu ila tasal għat-tifħir, għal-glorja u għal-ġiħ, halleluja. Biex ikun jistħu ila għal-xiex, għal-xiex naddu min-nar, biex ikun jistħu ilna, biex ikun jistħu ilna, naslu għat-tifħir, għal-glorja. Mela jekk ma naddux minn da, mux ħajkun jistħu ilna naslu għat-tifħir u għal-glorja? Kif ħanħarsu leja is-sena 2023, kif ħanħarsu lej l-sfidi illi ħadġib maħħa bħala nistalmu lej kunu għafu ħaġa laħwa illi kull bniedem li huwa viċin Kristu jirċivi attakki kontinwament. Għax ix-xitan jobot lilek għaliex fik jara l-Kristu, għaxu jobot il-Kristu. Halleluja. Grazie mulej. Thank you, Lord. Għalfej u koll għanna nifirħu iktar meta tiġi d-batija, meta jiġi l-mart, meta tiġi l-persekuzzjoni, meta niġu brok, meta għanna problemi fil-familja, għal xiex għanna nifirħu iktar. Għaliex dawk ħajkunu momenti illi permezz tagħhom ħanersqu aktar lej Kristu. Innota li meta jiġu dawk fil-ħajja tiegħek titlaq tiġri lejn il-mulej, tinżel għal kubtejk u titlob iktar, issum iktar, taqra l-Bibja iktar. Xi drabi nibdew nieħdu l-Alla for granted. Għaliex ma jkonniex bżonn nikbu qoddiemu. Jekk aħna ma ngħaddux minn daw u nistalla kollha jgħaddu minnhom daw ta' u jien għalija wieħed mill-iktar illi nitgħallem minnu li kien dan il-ktieb inkiteb xi 500 sena qabel il-Ġenesi huwa Ġobb li kien bniedem verament talla la kellu Bibja, la jaf bi Kristu, la kellu l-kmandamenti, kien qatt m'għandu xejn. U r-rispett u l-biża li kellu lej Alla kienet kbira. U tbatija li għadda minna, ħadd ma għadda minna u laqgħu għal-qares ngħaddu. U f'isem Ġesu Kristu ħadd ma jgħaddi. Però baqa' fidil lej il-mulej. Billi ngħaddu minn momenti jibsa ma jfissirx li fejljajna x'imkien ta'. Anzi, tgħaddi minn momenti jibsa x'propju inti ta' Kristu biex jisaħħek u jimmaturak. Dawn huma okkażjonijiet li meta jaslu nersqu aktar qrib Kristu. Għaliex meta aħna nkunu fis-sod, meta xejn ma jħabbatna x'jiġri, nibdew innaqsu t-talb. Ma nkunu sensittivi lejn l-oħrajn. Naqraw il-Bibja inqas. Nibdew nitolbu inqas, imma meta jiġru tibda ssum fuq il-problema partikolari li inti għaddej minnha ħabba fiha. Tibda titlob iżjed qatta ħin iktar mal-mulej, il-familja tinġabar iktar. Isek bħal daw it-tfal hawn biċ-ċinga. Ġilli naraħhom park li bilibsulhom iċ-ċinga. U jibdew sejri l-ewwel hemm. Immaġina li jkollok tifel u joħroġlok hekk għal nofs triq u int ma tħallix ma tippermettilux. Jekk hemm bżonn tweġġaw taqbdu minn xaqru. Biex ma jkomplix jaqsam ħalli ma tajrux il-karozza, jiena nemmen illi għallek jagħmel magħna l-istess. Għaliex ħafna drabi nibdew naħarbulu mhux għax ma niġux il-komunità ta'. Manka da jibda jillaxka ħsibijietna
Jibdaw tilajn il-fuq, naħsbu li aħna aħjar minn xulxin. Nitkażaw b'xi ħaġa li jagħmel hija jew oħti. U mbagħad laqas tkun taf kif issib ruħek li inti għamilt l-istess ħaġa. Ħadd mu aħjar minn ħadd. U xi ħaġa li nitlob kuljum bil-grazzja t'Alla biex ma naħseb li jien aħjar minn xi ħadd. Daw huma mumenti li jgħinuna nimmaturaw u nersqu aktar lejn il-mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'irridu nagħmlu jew inkella aħjar għal xiex għandna noqogħdu attenti meta daw jiġru l-aħwa. Għandna noqogħdu attenti, għandna nipproteġu qalbna meta ngħaddu minn daw il-momenti. Għandna nipproteġu qalbna għaliex faċli qalbna tiġi offenduta. Tiġi offenduta lejn Alla, jista' jagħti il-każ ukoll. Għax ma nippretendix li Alla kellu jippermettili li jiena ngħaddi minn dan kollu. Ħsieb qalbek, l-iktar ħaġa importanti quddiem Alla, il-qalb. Il-qalb hija l-iktar ħaġa importanti quddiem Alla. Ħsieb qalbek. Immedita fil-kelma t'Alla. Immedita fil-kelma t'Alla. Kif timmedita fil-kelma t'Alla meta daw l-affarijiet jiġu? Kif ħammur nitlob jiena meta jiena jgħaddu daw il-momenti, nkun għaddej minn daw il-momenti, kif ħanitlob se nagħmel qabel ma nitlob jiena? Hekk għandi naqbad umur nitlob jiena? Le. U hawnhekk irridu noqogħdu ħafna attenti. Aħna nistafidi u aħna naġixxu fuq il-kelma t'Alla. Mela aħna rridu illi qabel ma mmorru nitolbu għal dak li aħna għandna bżonn, l-ewwel irridu niftħu l-kelma t'Alla u naraw xi tgħid il-kelma t'Alla fiċ-ċirkostanzi preżenti li aħna dejjem minnhom. Xi ġifieri? Ħanejdilkom xi ġifieri. Mela. Eżempju, bniedem illi jinkwieta ħafna, qiegħed jinkwieta ħafna, qiegħed jaħseb ħafna. Ħammur nitlob jiena mulej ejni biex jiena ma ninkwitax iktar. Il-fidi tiegħek jista' jagħti l-każ hemm probabilità li mhux ħadkun b'saħħitha biżżejjed. Għaliex? Għaliex inti l-ewwel ma tittara xi tgħid il-kelma t'Alla fejn jidħol l-inkwiet. Fil-ktieb ta' Filippin, kapitlu 4, vers 6, x'jgħidilna l-mulej? Tħabbtu raskom b'xejn. B'xejn. Mhux ċertu affarijiet iva u f'ċertu affarijiet le. Tħabber rasek b'xejn, imma mulej kemm qed ninkwieta fuq din il-ħaġa, imma jiena ngħidlek tħabbix iktar rasek fuq din. Mela jiena naqbad din l-iskrittura u jekk jista' jkun anke naqraħħa 10 darbiet wara xulxin sakemm inniżżilha fl-istonko tiegħi. Alla mhux il-bniedem li jaf minn xi ngħaddej, jaf iċ-ċirkostanzi qed jgħidli ibni, tinkwita fuq xejn. Urini x'għandek bżonn, itlobni, irringrazzjani, and that's it. Mela issa ħammur nitlob jiena wara illi kilt din l-iskrittura, ħammur nitlob issa biex il-mulej jagħtini grazzja illi ma ninkwitax iċ-ċirkostanza. U l-fidi tiegħi ħadd immeċċja, il-fidi tat-talb tiegħi ħadd immeċċja mal-fidi fil-kelma t'Alla. U hemmhekk ħasseħ l-esplużjoni. Xi drabi anke meta nitolbu għal fejqan ma' xi ħadd naqbad umur mill-ewwel impoġġi jdejja f'isem Ġesu Kristu kun infejjaq. Mhux qed ngħid li tagħmel ħażin, imma tagħmel aħjar jekk qabel ma tagħmel hekk, inti tara xi tgħid il-kelma t'Alla fejn jidħol fejqan u tibda timmedita fiha. Tibda tikolha, tibda tniżżilha fl-istonku tiegħek.
tommoda, tixxejja. Xtejt il-kelma? Mark kapitlu 16, kapitlu 16. Dawn huma sinjali li jsieħbu kull min jemmen. Morru, edu jdejkom fuq il-morda u jfiqu, u jfiqu, u jfiqu. Mur qiegħed idejk fuq il-marit u jfiq. Immedita f'dik l-iskrittura. Issa mur u poġġi jdejk fuq il-marit. Qed nitkellmu fuq dan għandi żewġ testimonjanzi bomba. Dal-aħħar missieri kien qiegħed l-isptar u kien hemm xi ħadd faċċata tiegħu illi kull rispett isek qed tara katavru. U bir-raġel ma' ġenba ilhom xhur sħaħ ġo dan l-isptar. U bħala Kristjani kif tagħmlu ħafna minnkom, aħna ġitna l-opportunità qbadna nxandru l-Vanġelu lill-kamra kollha. U l-dar raġel qedlu nista' jitlob miegħek għalli żgur għalli hu beda jikbi. Wassaltu l-kelma, matlu importanti tlob mal-mara tiegħi. Ħankun onest magħkom. Fin-natural ma ħassejx qatra fidi. Għax isek qed tara barra fuq katavru. Kienet. U poġġejt idea fuqha u bdejt nitlob. L-għada, jew il-ġurnata ta' wara, sena feżat, ċemplit li ommi qalt li dak ir-raġel ta' faċċata ta' missierek bat jirringrazzjak tal-li tlab tal-mara tiegħu għax il-mara qalbet għall-aħjar. Kien ilu 4 xhur hemm, jekk fimtu sew 4 xhur qalli. Ilu hemm 5 xhur, 5 xhur. Mort biex nara l-missieri hemm u ma nara l-ħadd fis-sodda. Għettilhom x'ġara għalhom, x'sar minnu. Għallu li dik reġgħet lura għax qabel kienet fis-sptar tal-anzjani. Għallu li reġgħu ħaduha hemm għaliex qalbet għall-aħjar. Ħabib tiegħi ċempilli bat li voice message għalli, propjament messaġġ, għalli qiegħed l-isptar u għalli ili ma nkellmu dan il-bniedem l-aħħar li kont 130 sena ilu. Għalli għet l-istaq għalli li xarej, għatlu xinu? Għalli li xarej għaw. L-laħwa tija, għatlu. Il-ġimma diħla ħan għamel mes li niġi narak, għalli u li għalli inti kollok xtamer, il-Prim Ministru. Għalli inti kollok xtamer. Għatlu ħan għamel mes u niġi narak. Għalli ġittarani, tabiba, daħħaw li kollox, għallu li ġimma diħla ħajbadu nid-dar. Da! Kolla kemm aħna nagħmlu ħtal għandna l-Kristu. Ħadd huwa speċjali jew aħjar minn ħadd. Kolla kemm aħna nagħmlu. Ġurnata ta' wara l-għadu prova jerġa' jattakkah imma xorta waħda tal-mulej għaddiet għax f'dik il-ġimma laqalu lu ħajmur id-dar mar id-dar. U bat li għalħin qiegħed id-dar. U vera huwa grat li l-mulej dal-persuna u kif jirkupra kollox id-dar għandu jiġi jaw jintaqa' magħna. Grazzi mulej, apparti li qbist il-missieri, ġifieri. Ma għana għafaw fuqek. Mela. Kontet nejdilkom. Kontet nejdilkom illi qabel ma nridu nitolbu aħna li xi ħaġa, irridu naraw l-ewwel x'tgħid l-Iskrittura u nimmeditaw f'dak li tgħid l-Iskrittura. Għaliex l-Iskrittura u l-kelma talla jaħdmu flimkien. Ħaġa waħda. Il-fidi tagħna tkun ħaġa waħda fiha. Jekk int għaddej minn problema finanzjarja, qabel ma titlob mulej provdili, mur ara l-ewwel xi tgħid il-kelma. Ġesu jgħidlek Mattew kapitlu 6, jgħidlek fittex l-ewwel is-saltna tiegħi, u mbagħad kollox jingħatalek. Alla jgħid ukoll jiena ma ninsikx u laqqas ħanabbandunak. Mela issa ħanitlob mulej, skont dak li inti stess qed u jiena nemmnu dak li inti qed. Aħna mekk l-aħwa. Irridu nitolbu aħna. Irridu nitolbu. Imma skont l-Iskrittura x'hemmhekk żgur li ma tiżbaljax. Hemmhekk żgur li ma tiżbaljax.
Halleluja, grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Daw l-affarijiet, daw l-intoppi li aħna nintaqgħu magħhom jistgħu iwaqfuna għal ftit. Jistgħu waqfuna għal ftit daw l-affarijiet, imma mbagħad naqbdu d-destinazzjoni li Alla jridna mmorru fiha. Dan bħal meta ssifer, niftakar meta jiena u ħija morna Denmark, waqfuna l-Ġermanja. U ma kienx Ġermanja, qedlhom xi noħorġu ftit barra jiena, qedlu sakemm nistennew il-flight ieħor. Insomma, uħriġna u kif ġejna biex nidħlu, għamlunna search, u ħasbuni naħseb jien xi wieħed tefawni marrokna, qudiem balla nies, ma rridunix niċċaqlaq minn hemm, ġeluni ninża żarbun kelli l-kalzetti qishom passatur, tgħix kemm sħajt minn nies. Qed jaraw li m'għandi xejn ħalluni bihom. Kulħadd jaħares esni xi kriminal. Jien biss tada minn airport sħiħ minn li bin-nies. Naħseb kelli l-leħja dak iż-żmien ħasbuni xi terrorista. Umbagħad qal li tista' tilbes ma nafx għax ma felaħx jissapporti iktar jew inkella x'vera qal li tista' tilbes. U l-bist, minn hemm tlaqna fejn ridna mmorru. Waqafna l-ftit imma mbagħad morna fid-destinazzjoni li aħna ridna mmorru fiha. U hekk aħna l-aħwa. Meta dawn l-affarijiet jiġu, meta l-problemi jiġu, iwaqfuna forsi għal ftit, imma mbagħad immorru noħorġu aktar b'saħħitna fid-destinazzjoni illi Alla irridna mmorru fiha l-aħwa. Nispera ġawen fuq di tal-kalzetti mhux ħanaqla xi fajf. Kont għadni ma nafekx. Mela. X'inhu s-sigritt ta' kollox ta' dan? Għaliex il-ħin għadda naqra ġmielu. X'inhu s-sigritt ta' kollox ta' dan l-aħwa? Sigritt ta' kollox huwa ħafna drabi aħna il-mulej iberikna u nitilfu kollox minħabba li għandna id-djufijiet. Id-djufija tagħna hija l-iktar post fejn l-għadu jidħol minna biex jisraqlek dak li għandek, biex jisraqlek dak li inti rċevejt mingħand il-mulej. Id-djufija tagħna hija l-iktar ħaġa li lilna twaqqafna milli nimxu wara l-mulej kif iridna Alla. Meta jiġu dawn l-affarijiet fuqna, irridu nitolbu mulej saħħaħni fl-erja dgħajfa tiegħi f'din is-sitwazzjoni li jiena ninsab fiha. Xi drabi d-djufija tagħna tkun in-nuqqas ta' fidi tagħna. Xi drabi d-djufija tagħna tkun li aħna maħniex nies ta' talb. Maħniex nies ta' qari tal-kelma. Xi drabi d-djufija tagħna tkun ir-rabja. Xi drabi d-djufija tagħna tkun li taqbiżli. Xi drabi d-djufija tagħna jkun l-ingerger li ma naċċettax dak li Alla qed jippermetti li ngħaddi minnu. Dawn huma kollha djufijiet aħwa. Illi għandna bżonn nitolbu kontra tagħhom. Jekk irridu li aħna jkollna sena 2023 tkun sena illi vera nersqu aktar qrib il-mulej, ibda minn issa itlob kontra id-djufija tiegħek. Xi drabi l-bniedem jirċievi l-fejqan u wara ftit jerġa' jħossu marid. Għal xiex? Għaliex ix-xitan uża d-djufija tiegħek biex jerġa' jisraqlek dak il-fejqan. Xi drabi barkiet. Illum ma jonqosni xejn, il-ġimgħa ta' wara laqas għandi biex nieħu kaffè, x'ġara. Mid-djufija tiegħi għadda l-għadu u seraqli dak li jiena akkwestajt.
U l-ħajja tiegħek jekk int m'intix ħatitlob kontra d-djufija tiegħek ħatibqa' up and down, up and down, up and down. Għalhekk għandna nitolbu biex f'din is-sena li ġejja aħna nkunu b'saħħitna u mhux dgħajfa. Jekk qed tgħaddim il-persekuzzjoni, itlob kontra d-djufija tiegħek f'dik il-persekuzzjoni. F'dik iċ-ċirkostanza, f'dak il-moment, itlob kontra d-djufija tiegħek. Jekk il-mart ġi ħabbatlek, itlob kontra id-djufija tiegħek f'dik is-sitwazzjoni fejn inti tħossok marid. Għaliex il-problema mhix il-marda, il-problema mhux dak li inti għaddej minnu, il-problema hija id-djufija tiegħek fiċ-ċirkostanza, fil-problema partikolari li inti għaddej minnha. Id-djufija huwa l-bieb fejn Satana juża biex jidħol minnu. Ħalli lilek jiddiskoraġġik, ħalli lilek jaqtalek qalbek, ħalli lilek jitfek f'depressjoni. Għalhekk irridu nduru lejn Alla u ngħidulu mela inti taf fejn għandi djufija. Kollha kemm aħna għandna xi jarja mimlija djufija. Kollha. Mela inti taf fejn jiena dgħajjef. Nitolbok saħħaħni mulej f'din id-djufija partikolari. Għaw ħafna djufijiet. Għaw min sfortunatament huwa dgħajjef u jerġa' jmullek droga. Il-problema mhix id-droga ta'. Il-problema id-djufija tiegħek. Għaliex li kieku inti sod biżżejjed u m'għandikx djufija ma tmurx għaliha droga. Il-problema mhix li inti taqa' fil-pornografija ta'. Il-problema hija id-djufija li qed waslek biex taqa' fil-pornografija. Mela flok nitolbu l-Alla warrab minni id-droga, molej saħħaħni fid-djufija tiegħi li qed wassalni biex naqa' fid-droga. U din hija talba li żgur Alla l-missier ħajjismagħha u ħatara riżultat. U qed ngħidilkom mill-esperjenza. Għaliex meta bdejt nitlob għad-djufijiet tiegħi, kontra d-djufijiet tiegħi, rajt riżultat fil-ħajja tiegħi. Baċ kif jgħid il-Malt il-barri minn dembu, immaqbad il-barri mill-qrunu. U hemmhekk tibda tara r-rebħa. Għalhekk kif ħanħarsu leha il-bidu ta' din is-sena li ġejja? Ħankunu lesti u nafu li ħajkun hemm momenti sbieħ, ħajkun hemm oħrajn li mhumiex sbieħ. Imma kemm fi sbieħ u kemm f'dawk li mhumiex sbieħ, aħna daw ħanużawhom bħala opportunità, bħala tarġa biex nitilgħu minn glorja għal glorja. U hemmhekk nindunaw kemm verament qed nemitaw il-Kristu u qed insiru nixbħu l-Kristu f'kollox l-ħwa. Jekk int għandek djufija li taqbiżlek waqt li tissuq il-karozza, itlob il-mulej kontra djufija. Vera niddejja u ninnervja jena fit-traffiku. Imma rrid nitlob il-mulej kontra dik id-djufija. Biex fisem Ġesu Kristu nkun kapaċi niflaħ, nissapporti għal dak kollu li ngħaddu minnu l-aħwa. Lesti biex nitolbu fl-imkien? Ejjew nqumu bil-wifqa l-aħwa ħalli nitolbu fl-imkien. Grazzi mulej. Għaw xi ħadd ġdid illum għall-ewwel darba? Għaw xi ħadd ġdid għall-ewwel darba llum? Inti li forsi qed tarani li inti għadek qatt ma ġejt inta aman, għadek ma tajtx ħajtek il-mulej. Il-mulej qiegħed jagħtik opportunità biex illum stess tindem id-dubit tiegħek, titolbu maħfra u tistiednu jiġi fil-ħajja tiegħek u jkun is-sit u s-salvatur tiegħek. Inti lest li tagħmel dan verament minn qalbek issa stess? Jekk inti lest li tagħmel dan din it-talba miegħi issa stess, qgħidlu Ġesu, ikollok ħniena minni, aħfil id-nubieti, eħlisni mulej minn nar tal-infern. Nitolbok Ġesu ejja f'ħajti issa stess, kun is-sit u kun is-salvatur tiegħi. Poġġi fuq it-tron tal-ħajja tiegħi.
imlini bl-ispirtu tijak. Jena nemmen fik Ġesu, għajdilu minn qalbek li inti li ben tal-ħaj li mit talija u li wara 3 jiem rġajt irxuxtaj talija. Nitolbok mulej Ġesu salvani, ikollok ħnina minni mulej, eħlistni mid-dnub tijaj, għatini ħajja ġdida biex bil-grazzja tijak jena mill-lum il-qoddim nibda nejx għalik. Għajdilu minn qalbek u jekk inti tejda minn qalbek, inti nista' ngħidlek il-lum ġejt salvat. U l-anġli tal-ledin jamlu festa fi smawiet. Nistidnuk biex tibda tiġi tintaqa' magħna hawnhekk